Għanitkellmu fuq solar panels li saħħan l-imma ġifri solar water heaters. Nibdow milli naraw din hija solar water heater imma li għala speċjali għaw għek miftuħa biex aħna nista' naraw kif taħdem u anki intkom titalmu iktar fuq dawn is-solar water heaters. Kif nafu jeżistu ħafna ditti differenti. Aħna għandna ditti ta' solar hearts biex nruhom kemm id-dettalji żgħar ħajagħmlu differenza kbira fir-riżultat ta' ovvjament l-ilma u anki r-riżultat ta' kemm ħadd tifrankaw dawn. Mela, il-pannella miftuħa biex nurikom kif taħdem minn ġewwa u x'huma dettalji li huma importanti li aħna nieħdu ssib meta niġu biex nixtru solar water heater. Mela, hawnhekk għandna l-ħġieġa li ovvjament tkun din il-cover li hawnhekk għandna kien fuqha, mela hawnhekk għandna l-pannella li hija għandha din il-black coating. Kif nafu l-iswed huwa l-iktar kulur li jassorbi l-isħana u hawnhekk għandna l-iktar parti importanti li hija issa l-qalb. Tassa l-pannella ta' solar water heater. Din hija l-post fej jgħaddi l-ilma. Issa interessant nispjegalkom kif jaħdem. Kif għattilkom dawn il-pajpijiet qegħdin minn fuxin hawn taħt li inti jkollok ġieġa fuqha biex ix-xemx ovvjament tgħaddi. Darba sħana tax-xemx tolqot dawn il-pajpijiet li huma magħmulin forma ta' diamant apposta peress li x-xemx irħin kollu qed iddur qatt ma tibqa' fl-istess post, inti dejjem għandek surface area kbira qed tassorbi l-isħana mix-xemx, darba l-ilma jibda jisħon ikun iktar ħafif mill-ilma kiesa. Jgħaddi minn ġo ngħidu hekk il-qalb tal-pannella, jitla' għal mal tank u hawnhekk qed naraw hemm gap bejn il-biċċa ħamra u l-biċċa blu, u ovvjament l-ilma peress li jkun sħun idur mat-tank tal-ilma jkun hemm il-heat transfer. Hekk l-ilma qed jittransferja sħana tiegħu għall-ilma li għandek ġo tank. F'din hija żewġ sistemi li huma sabu li inti qed tikkreja iktar sħana minn inqas xemx. Issa ħana naraw kif jaħdem ġo tank, kif jistorja l-ilma. Qed naraw hawnhekk għandna il- Żewġ pjanċi ta' ħadd fejn jgħaddi l-ilma. U hawnhekk għandna l-insulation. Issa dan huwa importanti ħafna li t-tank li tużaw ovvjament f'dal-każ solar heart ikun insulated sew. Għaliex? Għal inti fil-għaxija ovvjament meta m'hemmx ix-xemx ma titlifx is-sħana kemm jista' jkun ta' dak l-ilma li diġà ġġenerat. Infatti s-solar heart bil-insulation tagħhom jgħidulek li jgarantulek li l-ilma mhux ħajinżel iktar minn 5 degrees, ġifri ħajinżel sa 5 degrees biss overnight. Peress jużaw dit tip ta' insulation. Mbagħad xi ħaġa differenti ta' din ditta wkoll huwa l-heater filament. Peress li ġieli jkun hemm xi ġranet jew jgħaddi ġie ma jkollna ħafna mal-temp fih mhux biżejjed xemx biex issaħħan l-ilma, dawn is-solar water heaters ikollhom il-filament. Imma din is-sistema solar ħasbu fija wkoll biex tiffranka iktar dawl. Kif qed taraw qiegħda mawġa l fuq u qiegħda lejn naħa ta' fuq tat-tank. Għaliex di? Għala kif semmejt qabel li t-ilma sħun jitla' il-parti ta' fuq tat-tank peress li huwa iktar ħafif mill-ilma kiesa. Il-filament ħajkun fl-area fejjem l-ilma sħun. X'ifisser dak? Li inti darba tibda tieħu mill-ilma sħun, ovvjament ħajibda jonqos l-ilma mill-area ta' fuq u dal-filament biss ħajsaħħan l-ilma li qed tuża, jiġifieri mhux ħajgħod jaħli d-dawl biex jisaħħanlek it-tank kollu jekk inti mhux ħatuża t-tank kollu għax jista' jkun l-għada tiġi x-xemx. U biex xemx jitissaħħan l-ilma kollu ħajsaħħanlek biss l-area tat-tank ta' ilma li qed tuża. Kif rajna llum is-solar panels jeżistu ħafna tip, ma ħafna gadgets provajna nedukaw in-nies bħali anki ma kontx naf it-teknoloġija li hemm wara li aħna meta niġu biex nixtru solar panel importanti nħarsu li dettalji żgħar li fl-aħħar minn l-aħħar ħajatuna r-riżultat li aħna nixtiequ mis-solar panel tagħna.